dirajta tiġri lili. Inkun qiegħed pereżempju x-xogħol, il-kollega tiegħi marretlu l-washing machine u minna kwarta mpallaw fuq il-washing machines. Daħal fuq Facebook, ħlif reklami ta' washing machines ma jarax. Tibda tgħidli ma diġrat li nhar is-sibt li għadda, pereżempju, qed nitkellem ma' persuna fuq xi ħaġa nsejt x'kienet, qabad il-mobile għalli jara daqsxejn. Għalli fuq xiex bdejna nitkellmu. Issa proset għamil punt verament tajjeb inti. Ġifier ara kemm ma tistax taħrabilha din is-sistema, għaw min illi qasbis jgħaddu dawn l-affarijiet minn moħħu jgħidlek jistrara naqra llum kemm huma konvenjenti t-teknoloġija kemm intelligenti. Jgħidlek eżempju jien naf għal tal-kelma irid infittex gitarra ta' ċertu modell, ta' ċertu stil, ta' ċertu għamla. Pop! Ara naqsa ma nitkellem qed itella li kollox. Għamel 1+1, ġifieri inti li jettajt, qed jagħmel 1+1 no? U inti ma tista' taħrab minn imkien assolutament. Rajthom it-terms and conditions ta' Instagram? Le ma rajthomx, però nista' nimmaġina.